Tnediet uffiċjalment il-Malta Investments Economic Advisory, l-MIEA, parteċipazzjoni wiesa ta' rappreżentanti tal-Gvern, esperti ekonomiċi u stakeholders ewlenin bilan li jsir użu aktar effiċjenti tar-riżorsi disponibbli waqt li jiġi simplifikat l-operat ta' diversi entitajiet. Din l-entità ġdidi riżultat ta' merger strateġiku tal-Malta Government Investments, il-Malta Investments Management Company Limited jew mimkoll u l-Malta Strategic Partnership Projects. Ingħad li din mhijiex sempliċi bidla ta' iżem iżda riforma li taqqad strutturi f'entità waħda b'mandat ċar u effettiv, immirata lejn governanza aktar moderna u effiċjenti. Wara reviżjoni interna tal-funzjonijiet u rwol ta' diversi entitajiet li nħolqu matul is-snin, il-Ministeru għall-Ekonomija għamel tibdil f'7 minnhom bl-iskop li jkunu jistgħu jintegraw aħjar ma' ħtiġijiet tal-lum. Bilan ukoll li jallinnejaw il-politika ekonomika mal-miri stabiliti fil-Viżjoni Malta 2050. Il-Ministru responsabbli Silvio Xkembri qal il-Gvern qed jimmira lejn ekonomija aktar kompetittiva u reżiljenti, mibnija fuq istituzzjonijiet pubbliċi b'saħħithom, koordinazzjoni aħjar u deċiżjonijiet ibbażati fuq dejta u evidenza. Tħabbart numru ta' tibdiliet oħra, 7 entitajiet fi ħdan il-Ministeru tal-Ekonomija ħajkunu b'xi mod qegħdin jiġu assorbiti f'entitajiet oħra fosthom Responsible Gaming Foundation fiħdan il-Malta Gaming Authority, għandek l-Skills Foundation ħdiġa assorbita fiħdan l-MDIA, kif ukoll għandek il-National Foreign Direct Screening Committee ħajkun fil-fatt ġie assorbit fil-Malta Business Registry. Madam Projects Plus Limited qed tiġi xogħolta bil-proġetti tagħha u l-ħaddiema jiġu assorbiti f'postijiet oħrajn fl-amministrazzjoni pubblika. Sa dan it-tant l-MIEA se tipprovdi pariri ekonomiċi lill-Gvern waqt li tmexxi u tissorvelja public-private partnerships u tappoġġja l-implementazzjoni ta' proġetti strateġiċi nazzjonali. Il-Ministru saħaq li din se jkollha rwol importanti fit-tisħiħ tal-viżjoni ekonomika ta' Malta u fl-implementazzjoni ta' sħubijiet strateġiċi sostenibbli u awgura l Godwin Mifsud u Karla Zoppardi għal-ħatra tagħhom bħala chairperson u kap eżekuttiv tal-entità rispettivament, waqt li ringrazzja lil Ronald Mizzi għal-kontribut tiegħu fil-ħolqien ta' qafas strateġiku moderna għall-investiment u l-analiżi ekonomika.